Passiġġieri tal-Ermoltan qabdu f'Mosca wara l-tittira KM561 dik li suppost kellha titlaq fi 6:09 ta' filgħodu ittardjat għal numru ta' sigħat. M'avvenimenti bħal dawn itjider biċ-ċar li l-iskeda mimlija u bl-aħsieb tal-Ministru Konrad Mizzi tkompli titfapis fuq il-Linja Nazzjonali tal-Ajru u dawk li jużaw is-servizz tagħha bir-reputazzjoni tal-Linja Nazzjonali qed tibqa' tmur minn taħt. Net News huwa informat li s-sitwazzjoni tant iddeġenerat li l-kumpanija kellha tikri ajruplan mill-lum għall-lum bispejjeż li jlaħqu eluf kbar. Qed jispiċċaw ukoll fil-mira l-ħaddiema stess tal-Ermolta li qed jiġu kritikati inġustament meta fil-verità il-fjask hija tisir fil-livell ta' fuq nett. Fil-budget 2019 il-gvern iddedika biss 3 paġni lis-settur tat-turiżmu mingħajr l-ebda proposta ġdida għall-Ermolta minkejja tgergir u naqas kollu li kien qed jissema minn kulħadd b'rabta mas-servizzi tal-linja tal-ajru. Il-Ministru Edward Cicluna qal il-kumpanija kompleta d-dejja b'ritmu maġġel u bdiet timraħ frotot ġodda, iżda madankollu ma semma l-ebda investiment ġdid.